sinjuri, u sinjurina, insomma, di x'ismek. Emma. Nilqakom għal-ktib li ħanaqraw illum bħala parti mill-Festival Nazzjonali tal-Ktib 2020 din is-sena bħalma tafu qiegħed isir online tajjeb għax minħabba s-sitwazzjoni ma nistgħux nagħmlu mod ieħor. Però dan il-ktieb li jismu Insalvaw il-Pjaneta Blu huwa dwar missjoni importanti ħafna dik li nippruvaw insalvaw id-dinja. U biex jgħinna llum għandna karattru vera ħelu li ħareġ minn ġol ktieb għaliex ħajja u magħna hawnhekk għandna lil Guido. Kif inti Guido? Kif inti ħi? Nsellimlek Sander u nsellimlek Emma, jiena Guido, jiena xogħli u l-indur il-pjaneti kollha li jeżistu, jien l-univers nafu xiber b'xiber. Mara li tfakkarni f'xi ħadd li vera naf. Le, ma jistax ikun. Alright. Jiena x-xogħol tiegħi huwa illi insalva il-pjaneti li jkunu riskjużi u id-dinja waslet f'dak il-punt. Ħażin, mela, tix naraw x'se jkunu l-missjonijiet tagħna. Ħanatikom l-anijiet tal-missjoni biex insalvaw il-pjaneta blu. U x'irridu nsalvaw fid-dinja tagħna? Nibdew naraw. L-arja, l-ilma, il-ħamrija, il-foresti u r-riċiklaġġ. Ġej miegħi għal din il-missjoni. Jiena ġej, ħammorru miegħu? Okay. Yes, alright, anke ma ġejja. Kemm qed nieħu pjaċir illi intom it-tnejn daqshekk kuraġġużi biex nagħmlu din il-missjoni tas-salvataġġ u ħanibdew mal-ewwel bl-arja. Iwa, darba, ma rridx għalfejn għedinna miljun darba. Insomma, minn hemm telqet l-avventura tal-ħabib tagħna Guido illi beda jara ħafna affarijiet ħżiena jiġru fid-dinja. Fosthom kien hemm karozzi mwaħlin fit-traffiku u tħaħen tal-exhaust. Dis sistema qed tfalli beda jgħidilna ħejji ruħek għal kampanja bil-pass jew inkella bir-rota iftaħ latu u salva l-pjaneta. Emma, ma tistax tgħinni ftit hu. Mela, qed taraħda latu hawn dak xettar hemmhekk. Karozzi veru? Ħafna karozzi f'xulxin. Ħana raw eżatt ċemm miktub taħt latu. Mela. Jekk tażel li tivvjaġġa bir-rota jew inkella bil-mixi, id-dinja tħossha ferm aħjar. Għaliex għax jonqsu ħafna tħaħem, mhux hekk Gwid? Ekku, u Nagħmlu oħra? jekk tippermettili Sander hemm ħafna iktar affarijiet li tista' tagħmel. Eżempju, jien naf hawnhekk għandna ħafna affarijiet tal-kostruzzjoni Sander. Ħafna kostruzzjoni bla doċ. Jasa kieku jien naf flok il-kostruzzjoni jkun hemm xi lag eżempju x'taħseb? Jidher ħafna isbaħ minn dak it-tħaffir kollu fil-kampanja bl-inġenji ejja ħanaraw oħra Emma. Mela, dik x'inhi Emma dik? X'inhi dik? Hemmhekk hemm fabbriki b'ħafna tħaħen. Min jaf, m'hemm xejn aqwa minn enerġija solari, veru, mbagħad speċjalment Malta għandna dax-xemx kollu tajjeb, dix-xemx kollha żgur ħafna aħjar, inkunu nista' jkollna arja ħafna iktar nadifa. Minn power station tħammeġ tagħmel arja illi tista' tagħmel bil-solar energy. U ħammullek għal periklu, qed nittajru f'roqa ċpar, imniġġes, fittex ilbes iċ-ċilindru, l-maskra tal-ossiġnu, iftaħ latu u salva d-dinja u hawnhekk isa xi power station diju. Iva. Naraw naqra taħta xem, l-irdiden tar-rieħ jagħmlu l-istess xogħol bħal power station imma ma jħamġux, mhux hekk? Importanti illi mmorru għal enerġija oħra, l-enerġija illi tiġi minn natura, enerġija naturali Sander. Kemmi tajba di Guido. Isma, x'in il-missjoni li jmiss issa? Il-missjoni li jmiss huwa fejn qegħdin hawnhekk. Fl-akwarjum fejn hawn il-missjoni li jmiss hija ilma, insalvaw l-ilma. Immorru salvaw l-ilma Emma. Okay. Okay, tlaqna. L-ilma. Il-missjoni miexja fuq ir-rubini, it-tieni biċċa xogħol tagħna hi li nirranġaw l-ilma u l-ħajja akwatika imma għallum tista' tħalli il-maskla u l-pajp id-dar għax xogħolna
mux li nolzu biex nistaġbu bil-ġimil tal-rollu d-dinja temmisfel, se nixel il-monitor tal-istrumenti speċjali tiegħi ikkonċentra ftit qarat laqna, ema ħares hawnhekk. Da x'inhu? Ħares il-qudiem ema, daw x'inhu ma ema? Trash, dak min jitfa' it-trash fil-baħar? Naughty people. Naughty people, Sander, din għanda hija- raġun, naughty people, oh. Din hija verità. Ħafna nies qed jitfgħu ħafna ħmiġ u plastik fl-ibra Sander. Tix inkompli fuq il-ktieb mela, ħanaraw naqra xirridu namlu. Fil-fatt ta' wara għandna hekk, il-baħar qed jiġi attakkat pakketti tal-plastik, mormija, oġġetti tal-metall u ikel imħassar. Kollha jgħumu f'wix l-ilma, jaħasra il-baħar qed noqtlu hekk, ħaniftaħ latu, ħatnatfu, iftaħ li naqalatu. Hopp! U hemmhekk hemm il-baħar ċar kristalli ħobbuh l-annimali tal-baħar u mhux mimli bil-ħmiġ, mhux hekk isbaħ il-baħar minn plastik mhux veru? Għaxem dolphins. Eżatt, hemm id-dolphins. Sander, mhux li biss irridu nagħmlu aktar. Sander, il-ħut u l-ħlejjaq tal-baħar ma jgħixux filma maħmuġ u nkwinat ara meta jkun l-ilma nadif xi ġmiel kemm ikun hawn speċi diversi fl-ibħra tagħna. Fil-fatt hekk kompli l-missjoni ara hawnhekk ara. Qed nittajru fuq xmara mnissa. Ara l-ħut mejjet għaw l-ilma m'għandux aktar is-sors tal-ħajja. Isma' is-sirena xiddoq, iftaħ latu salva xmara. Ara l-ilma kemm ġina ċar. Żommi li naqra ema hekk miftuħa ħanaqraw x'hemm taħt latu. Di kif għad tinteżak Gwido, il-ħut ma joktorx f'baħar inkwinat, ara kemm jidher kuntent fil-ma nadif. Il-foresti? Għaw fej ġibtna, għaw fej qegħdin. Foresta. Il-foresta ġibtna. Prosit Emma, prosit Sander, għandna problema kbira, periklu. In-nies qed jaqtaw ħafna siġar biex ikunu jistgħu jużaw l-injam barra minn hekk qed jinħarqu ħafna foresti u nfakkarkom illi l-foresti huma il-pulmon tad-dinja. Periklu. Veru, dal-ktib hekk ikompli eżatt, fil-fatt tara hawnhekk għandna biċċa xogħol oħra rridu nilbu hekk minn dawk lotjien. Mela laqx tal-injam, imnana rursriera, siġar maqtuajn, erda sħiħa u kaos. L-istrumenti tagħna qed jirreġistraw periklu kbir. L-eqdem foresti sorsi tajbin ħafna ta' ossiġnu jistgħu jispiċċaw fix-xejn. Imma d-dinja trid tibqa' tieħu nnifs. Ħaffef, olli latu, ejja ma ħatolli latu. Ħalli d-dinja terġa' tieha l-ossiġnu. Mela, olli latu ta' hawnhekk ħanaw se jiġri. Iva, ollih, pop. Il-tuħ tas-siġar ma jagħmel ebda ġidla lil foresti tropikali u lanqas lil ħlejja li jgħixu fihom. Il-ħamrija. Prosit Sander u Emma, kemm intom bravi, però baqgħanna ħafna irridu insalvaw il-ħamrija. Għalhekk ġibnaw fil-ħamrija. X'irridu nagħmlu hawn? Irridu naraw x'qed nagħmlu ħażin biex imbagħad naraw x'nistgħu nibdew nagħmlu tajjeb biex insalvaw id-dinja. Ara eżempju di. Imnieżel ta' skar ta' affarijiet imkisrin basktijiet tal-plastik ikel irranġat di miżbla. Għall-intina l-ewwel tieħu isli tilbes il-maskra protettiva x'intorx mill-vettura iftaħ latu u għati semek ejja niftħu latu mela. Ma tiftaħ latu, le, l-iskart mhux postu fil-kampanja. Ara daqsxejn xi ġmiel vera, meta ma jkunx hemm l-iskart fil-kampanja, il-kampanja u l-ħamrija tiġi ħafna isbaħ. U veru aħjar mingħajr tresh. U r-riċiklaġġ. Prosit Sander, prosit Emma, il-missjoni kważi lesta imma jonqosna ħaġa tal-aħħar. Ir-riċiklaġġ. Dak kulħadd jitkellem fuq u r-riċiklaġġ importanti. Hemm l-għanet tal-iskart apposta li jagħmlu ilek iktar faċli tissepara l-iskart biex imbagħad jiġi riċiklat. Min hawn fuq qed nara skips bl-iskart kollu ħallata ballata. Ir-riċiklaġġ jinsab fil-periklu. Fittex iftaħ latu u rriċikla. U meta niftħu latu x'hemmem. Ara tarmi kollox fl-istess barmil. Insa! Diki l-istorja dorna dawra mal-erba irjaħat tal-pjaneta u rajna xaw bżon issa fidejkom umani biex tiħdu ħsieba. Ċaw għalikom. Bye, għajdu bye, Emma. Bye, sejjer.
Waħna wasanna fl-axħar naqra tal-ktieb. Eja ma issa, ħalli hemm il-dak. Mela, fil-fatt, Guido jibqa' jgħidilna, Aziz Uman, dorna dawra mal-batterijaħat tal-pjaneta tiegħek u rajna x'hemm bżonn isir f'kull rokna marida li jeħtieġ li titfejjaq. Matul dal-vjaġġ u rejt kemm inti kuraġġuż, ħawtil u li xejn ma jaqtalek qalbek li ma konċint kieku bħalissa għadni fil-bidu tal-missjoni tas-salvataġġ. Kienu ħares l-isfel il-pjaneta tiegħek bħal qisni qed nara li l-ikħal tagħha huwa isbaħ u aktar naddif. Nittama li din-missjoni tagħna kienet suċċess u li issa d-dinja hija sigura. Issa ħammur innadda fix-xemx midbajja li għandha biċċa xogħol li l-missila li saret ħalli l-min jarak ja Uman kuraġġuż. X'taħseb Ema, spiċċa għandna l-ktieb. Ħadd gost. Mela jiena tajjeb biex nerġgħu nfakruhom daqsxejn il-ktieb li qrajna jismu Insalvaw il-pjaneta l-blu. Aħna kemm missejni sewwa x'tant fih minn dawn l-għotjien li bdiet tqalleb Ema li ma jispiċċa qatt. Jiġifieri aqraw intom ukoll bħalma jiena daħan tiħlilek Ema tajjeb b'tifkira. Sewwa issa qogħdu qollihom kollha dawk. Okej? Saħħa.